Il-mediċini f'Malta molewx, stqar dan il-President tat-Taqsima tal-Farmaceutika tal-Kamra tal-Intrapriżi Żgħar u Medji Mario De Bono f'kummenti ma' dan l-istazzjon wara rapporti dwar prezzijiet tal-mediċini f'dan iż-żmien tal-pandemija. Ma jidhirx li hemm xi għoli tal-mediċini bħalissa, jiġifieri mola xejn bażikament. Is-Sur De Bono saħaq li l-coronavirus se tħolqot sfida fuq l-importazzjoni tal-prodotti fosthom il-mediċini. Dan hekk kif il-pajjiżi kollha madwar id-dinja jkollhom bżonn il-mediċina u l-prodotti essenzjali. Ħafna drabi il-prezzijiet jolew minn barra, jiġifieri jolew għaliex din hija kwistjoni ta' supply and demand, u mbagħad ovvjament għandek il-kwistjoni tal-freight, fejn il-freight peress li ma tantx hawn il-plani tiru u ma tantx hawn vapuri għaddejjin sewwa, il-prezz tal-freight ola xi ftit. De Bono saħaq li kemm il-darba jolew xi prezzijiet tal-mediċina, l-għoli fil-prezz se jkun wieħed raġonevoli fid-dawl il-pandemija ġib bosta restrizzjonijiet. Huwa seraħ moħħ il-poplu Malti li għażmien illi ġej il-provvista tal-mediċina f'Malta se tkun waħda adekwata. Però aħna qed nippruvaw nagħmlu l-almutana qed naħdmu anki bil-lejl biex nissorsjaw il-mediċini li għandu bżonn il-gvern u li għandu bżonn il-poplu. Sissa ma jidhirx li ħajkun hemm prezzijiet li ħajolew. Jekk ħajolew biftit il-qudiem, però aħna ma nafux kemm ħaddum din l-emerġenza tal-corona virus. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.